Jinsabu fi stadju avvanzat l-istudju u d-diskussjonijiet sabiex il-Gvern ikabbar is-sorsi ta' enerġija rinnovabbli din id-darba minn fuq il-baħar permezz tal-offshore wind farms. Ikkonferma dan ma' One News l-analista finanzjarju u l-konsulent fi dan il-Ministeru għall-Ambjent u l-Enerġija Steve Ellul. Huwa spjega li din il-ħidma sfiqa mill-Gvern Malti qed issir fi sfond ta' sfidi kbar fl-Ewropa fis-settur tal-enerġija fejn qed tkompli tiddomina l-hekk imsejħa realtà tal-energy poverty, indikatur li jiġbor fih persuni li jkollhom iħallsu aktar minn 10% tal-paga tagħhom għal kontijiet tal-enerġija u l-fuels. Qegħdin naraw li f'ħafna pajjiżi Ewropej din l-energy poverty irdupjat, ġifier ir-rata ta' nies illi qed isibu diffikultà isaħnu darhom u fix-xitwa li ġejja din ser tkun iktar ċara, qiegħed jirdoppja fuq dak li kien qabel il-pandemija. Fil-Ġermanja pereżempju qegħdin naraw li 25% tan-nies se jkollhom diffikultà f'din ix-xitwa isaħnu darhom. Ellul sostna l-importanza li l-Gvern Malti jissussidja żidiet fil-prezzijiet tal-enerġija biex apparti li jilqa' l-piżijiet fuq iċ-ċittadini Maltin ikun jista' jkompli jippjana favur settur aktar sostenibbli u li jiddependi aktar fuq ir-rinnovabbli. Kien hawn li Ellul irrefera l-imbuttatura favur l-enerġija rinnovabbli u l-ħidma li tissir bħalissa biex Malta tkompli tkabbar is-sorsi rinnovabbli tagħha. Bħalissa għaddejjin studja din diskussjonijiet pjuttost fuq livell avvanzat biex pereżempju pajjiżna juża is-settur marittimu l-ibħra tagħna għall-investiment ukoll għall-investiment f'dik li hija l-enerġija rinnovabbli. Ġifieri hemmhekk hemm pjanijiet b'mod ċar, b'mod tanġibbli ħafna biex l-ibħra Maltin jintużaw ukoll għall-enerġija rinnovabbli fi proġetti kapitali, fi proġetti kbar ġifieri sabiex niġġeneraw l-enerġija rinnovabbli li tiġi mix-xemx jew inkella mir-riħ. Ellul irrefera wkoll għall-ħidma importanti li diġà saret u li tkompli ssir f'pajjiżna. Din tinkludi skemi vantaġġużi favur proġetti li kapaċi jiġġeneraw enerġija nadifa għal 6,000 dar. Dan wara li s-sena li għaddiet permezz ta' skemi simili intlaħqu 36 proġett ġdid li se jkunu qegħdin joffru enerġija nadifa għal aktar minn 4,200 dar. Ellul qal ukoll li skema importanti oħra kienet dik li tinċentiva x-xiri ta' batterija apposta biex jaħsnu l-enerġija sabiex tiġi użata u bekk tnaqqas mid-dipendenza fuq il-grid tal-enerġija tal-pajjiż. Huwa rrimarka suċċess din l-iskema is-sena li għaddiet. F'Malta fil-fatt 80% ta' din l-ispiża tiġi inċentivata tiġi maħruġa mill-Gvern stess forma ta' skema apposta illi fl-aħħar sena benefikaw minna aktar minn 1200 familja f'Malta. 1200 familja illi issa qegħdin innaqsu b'mod drastiku kważi saru indipendenti minn dik l-enerġija li nġibu mill-grid, mill-enerġija tal-Malta biex niftehmu.